3 snin ilu iltqajt ma dan il-ġuvni, Bjorn. Miegħu fraħt meta iltaqgħu iż-żewġ il-Marija. Miegħu kbejt meta il-marda kompli tipparalizzah. Imbagħad Bjorn kellu ħolma u talabna ngħinuh. Riet li jibni dar għal dawk il-persuni bl-ALS. U bis-saħħa tagħkom infetħet dar Bjorn. U hekk id-dar intliet kollha, sinjuri! Id-dar intliet kollha! Konti mordeħ, xorta konti nħossa f-sa ta' qalb. Konna raħ għaddej bla nifs. U saħtu sejra l-ura bla nifs. Ma stajx norqot lejliet li kellu jagħmel l-operazzjoni. Wara li għaddit l-operazzjoni, konti t-nistenna telefonata ta' Bjorn. Ċempilli. Għalli, hello Pep, darbju għal mimlija. Nixtiex nibqa' ngħid li l-pazjenti li tant għandhom bżonn. Għalli, tgħinni nibnu dar oħra. Kif stajt ngħidlu le? U llum qiegħed hawn nitlobkom iċ-ċemplu biex tinfetaħ it-tieni dar. U b'hekk ħafna iżjed morda se jsibu l-ken li jixirqilhom. Xi ġmiel. Grazzi Bjorn.